Villa Bianca f'Santa Venera ħad tkun qed tinbidel fi skola tal-mużika għal tfal bl-awtiżmu u b'diżabilità permezz ta' rinnovar li ħajjiġi finanzjat mill-Gvern bis-saħħa tal-Awtorità tad-Djar. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet Villa Bianca fejn preżenti kien hemm il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodrigue Galdes, il-President Emeritu Chairperson tal-Malta Trust Foundation Mary Louise Colero Preca, kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay. Il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca qalet li dan il-proġett qed isir ma' ħafna qdiet mhux governattivi lokali bħal l-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome, l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-Tfal bl-Awtiżmu, il-Federazzjoni tal-Aqdiet Persuni b'Diżabilità, kif ukoll ma' dawk barra minn xtutna bħal l-Iskola tal-Mużika Ressonari bbażata fil-Finlandja li se tgħaddi l-aqwa prattiċi lill-għalliema Maltin. Din l-ewwel nett hija l-ewwel skola tax-xorta tagħha f'pajjiżna fejn qegħdin noffru ħankunu qegħdin noffru proprju tal-im tal-mużika għal tfal b'abiltajiet differenti. Għandna kollaborazzjoni wiesa' ħafna. Il-Chairperson tal-Malta Trust Foundation irringrazzjat ukoll il-Ministru Rodrigue Galdes fuq il-fatt li qed jilħaq laqdiet mhux governattivi fuq proġetti li ħajatu għajnuna lil dawn it-tfal sabiex ikompli jitkattar l-iżvilupp tagħhom. Il-Ministru Galdes saħaq li dan il-proġett juri li laqdiet mhux governattivi dejjem se jsibu l-għajnuna u l-inkoraġġiment mill-Gvern li dejjem qiegħed hemm biex jisma' l-idejat tagħhom. Flimkien mal-Malta Trust Foundation dan il-proġett ħajoffri wkoll lil tfal li għandhom il-kondizzjoni tal-awtiżmu, tfal li għandhom id-Down Syndrome jew inkella persuni b'diżabilità oħrajn li jfittxu mezz ta' għajnuna permezz tal-mużika li ovvjament jikkomunikaw aħjar permezz tal-mużika u allura faċilità bħal din titlob li anke wkoll isir rinnovar tagħha permezz tal-fondi li ħajollok għall-Gvern bl-Awtorità tad-Djar li l-Malta Trust Foundation kunu nistgħu nwettqu wkoll dan il-proġett. F'kumment ukoll ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay qal l-iskemi tal-Awtorità tad-Djar ħajkunu qed jgħinu tfal u familji sabiex jiġu indirizzati l-ħtiġijiet tagħhom għax dawn il-persuni wkoll għandhom dritt li jilħqu il-milja ta' ħajjithom. Kellna 900 familja illi benefikaw mill-iskema li tajn persuni u familji li għandhom xi kundizzjonijiet jew diżabilità. U allura din l-inizjattiva tinkwadra tajjeb ħafna anke fil-ħidma tal-Awtorità tad-Djar f'dan il-qasam soċjali.